Il-liġi li tirregola l-importazzjoni tal-annimali eżotiċi u perikolużi f'Malta kienet ilha mistennija. Iżda rapporti qarrieqa f'Net News fl-aħħar jiem nislu xi ftit ta' tħassib fost persuni li jimportaw dawn l-annimali fl-aħħar snin. Rapporti li qalu li jridu jitħallsu mal-1,000 minn dawk li għandhom annimali perikolużi, meta kull m'għandhom jagħmlu huwa li jirreġistrawhom għal €10. Iċċara dan il-President tal-Malta Herpetological Society Johan Spanjol li sostna kif ħafna bdew jitħasbu għal xejn. Ifhem iktar mill-reazzjoni tiegħi kienet ir-reazzjoni tal-membri tal-Malta Herpetological Society li fi ftit ħin inondawna b'ħafna messaġġi kemm lili kif ukoll membri oħra mill-kumitat tas-soċjetà fejn kollha jistaqsu u bir-raġun x'inhi dil-€1,000 li jridu jħallsu jekk jiġu biex ibijaw serb. Naraw l-iktar serb komuni llum jinbijaw 20, 30, €40, ngħidlek dil-€1,000 se nagħmel jiena jekk ikolli żgħar. Kellna reazzjoni qawwija ħabba dan l-artiklu mill-ewwel urejnihom li din ma kienx vera. Iżda aktar minn hekk rapporti bħal dawn setgħu kienu perikolużi. F'paniku minħabba li semmew spejjeż kbar kien hemm iċ-ċans li xi persuni jaġixxu b'mod irresponsabbli u jitilqu annimali bħal sriep jew brimp fil-miftuħ. Setgħu waslu għal ħafna każi differenti, kien hemm min anki forsi seta' ħarab l-annimal tiegħu. Nafu li ma ġrawx dawn l-affarijiet, però qed ngħidu x'seta' ġara. Aħna mill-ewwel tajna rispons tagħna lill-membri tagħna biex ma jibżgħux għax ma kien xejn minnu. Fuq kollox, Spanjol spjega kemm din il-liġi kienet waħda importanti u mistennija. Saħansitra saret b'konsultazzjoni. Bewilna aħna konna qed naħdmu id fit mal-politikanti biex ħriġna l-liġi biex iddeċidejna li kienet id-dangerous list skont li tgħidlek il-liġi. U l-membri allura kien hemm intħasseb għal dik kif ma konniex nafu biha aħna. Tul iż-żmien konna nżommuhom updated b'dak kollu li qed jiġri għamilnilhom laqat biex ikunu jafu l-liġi kif ħadd tkun malli ħarġet il-liġi tajnihom update ta' x'kien hemm fiha kien hemm ukoll link għall-verżjoni elettronika tal-liġi. Però dil-kwistjoni qatt ma semmiet għal sempliċi raġuni illi fil-verità ma kienx hemm ħadd ma kien jaf biha għaliex għax mhix vera. Intant il-pubbliku għandu ċans għal 5 ta' Mejju biex jirreġistra annimali eżotiċi perikolużi mad-Dipartiment tas-Servizzi Veterinari dan għal ħlas ta' €10 biss.